Għaddej b'ritmu tajjeb ix-xogħol fuq proġett ta' spazju miftuħ magħruf bħala l-Fgura District Park, Park Linħawi, li se jibdel żona kbira fiħdan il-fortifikazzjonijiet tal-port f'park f'benefiċċju għall-ambjent u għall-komunità. Il-proġett b'investiment ta' kważi 3 miljun euro b'appoġġ minn fondi Ewropej se jgħaqqad il-ħarsin tal-ambjent ma' spazji ta' divertiment u mistrieħ bil-għan li jinħoloq park pubbliku mimlieħ dura aċċessibbli u sigur għan-nies. Il-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi żaru x-xogħol fuq il-proġett flimkien mas-Sindku tal-Fgura Clayton Kaskun u t-tim ta' Project Green. Il-Ministru Dalli qalet li l-ispazju tal-proġett huwa mifrux fuq 40,000 metru kwadru daqs ta' 6 grounds tal-futbol. Il-ħsib tagħna huwa li nkunu qegħdin niftħu dan il-proġett f'fażijiet differenti. Hemm diversi xogħlijiet li jridu jsiru għaliex irridu li dan il-proġett jingħaqad ukoll mal-Park ta' San Clement u bekk inkunu qegħdin nagħtu spazju mill-ikbar u mill-isbaħ propju fl-inħawi tal-Fgura u fil-lokalità tal-Fgura li naf li hija lokalità densa ħafna. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi qal li b'dan l-investiment se tingħata ħajja ġdida lil spazju pubbliku sostanzjali. Spjega li l-proġett se joffri ambjent siguru aċċessibbli, spazji ta' rilassament u passaġġ pedonali li jgħaqqad il-Fgura mal-Kottonera. Għaddej ukoll ix-xogħol fuq żewġ ġibjuni li ħajintużaw għat-tisqija ta' ġnien kif ukoll xogħlijiet relatati ma' servizzi taħt il-passaġġi fosthom il-wires ta' CCTV kif ukoll tindif ġenerali tas-sit. Bħalissa tisiru wkoll xogħlijiet biex jinbena taraġġ li se jgħaqqad il-partijiet tal-Park ta' San Clement flimkien mal-Park Linħawi. Il-proġett se jinkludi wkoll żona apposta tfal b'tamir ġdid u sigur. Se jkun hemm ukoll spazju għal picnics, bankijiet u del mis-siġar li qed jitħawlu. Fil-viċinanza tal-mina ta' Bormla nbena samp biex jinġabar l-ilma tax-xita li normalment jinġema f'din iż-żona. Minflok jintilef l-ilma se jinġabar, jiġi filtrat u jerġa' jintuża bħala parti mill-provista tar-riservi tal-ilma b'mod sostenibbli u responsabbli.